Insellmilkom. Illum l-erba' 29 ta' Diċembru nilqakom għal Qudiesa u Rożarju immexxija minn Dun Joe Mizzi li ġie ordnat saċerdot 24 sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu l-aħwa tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Bonġura tikom merħba l-kulħadd tal-din l-Ewkaristija, inkomplu bl-ottava tal-Miliet, il-mixja tagħna wara l-Mulej Ġesu f'dawn il-ġranet sbieħ ta' ferħ tal-Miliet. Illum l-Evanġelju jlaqqana ma' xwejja ħxmun illi għandu messaġġ ta' sew mhux biss li jagħti lill-Omna Marija imma wkoll lilna wkoll bħala nsara fid-dinja tal-lum. Illum ukoll il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Isqof Martri St. Thomas Becket illi jkompli wkoll iħeġġiġna fl-impenn tagħna u l-imħabba tagħna lejn il-Knisja lejn il-bini tas-Saltna Talla fostna. Għalhekk hu tejjew fil-bidu tal-Qudiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġġieħ, inħoddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis. Int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, int li ma tidirx battinna d-dawl tiegħek u keċċejt id-dlamijiet tad-dinja. Ixħed fuqna ħarsa taslim biex nagħtu tifħir xieraq li twelid tal-aġeb ta' ibnek il-waħdini. Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, b'dan nafu li narfu l-Ġesu, jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena naf u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu hu giddieb u l-verità mhix fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. B'dan narfu li aħna fih. Min jgħid li qiegħed jammar fih jeħtieġ li hu jgħix kif hu stess. Eżis, minix nibatilkom xi kmandament ġdid, imma kmandament qadim li kellkom sa mill-bidu. Il-kmandament il-qadim il-kelma li intom smajtu. Madankollu,
kmandament ġdid qiegħed nibatilkom, għas-seħħ tas-sew fi Kristu u fikom, għax id-dlam għadda u d-dawl tas-sew ġa qiegħed jiddi. Min jgħid li qiegħed fid-dawl u jobgħod il-ħuħ għadu fid-dlam sa issa. Min iħobb il-ħuħ jammar fid-dawl u fih ma hemm ebda tfixkil. Iżda min jobgħod il-ħuħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn hu sejjer għax id-dlam hemm ilu għajnejh. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responserjali ngħidu flimkien ħajfirħu smewwiet u titenna l-art. Ħajfirħu smewwiet u titenna l-art. Għannu l-mulej għanja ġdida, għannu l-mulej fl-art kollha, għannu l-mulej birku ismu flimkien ħajfirħu smewwiet u titenna l-art. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebb tiegħu, fost il-popli kollha l-ġibijiet tiegħu, flimkien ħajfirħu smewwiet u titenna l-art. Jahwe hu li jagħmel is-smewwiet, ġmiel u sebb huma qudiemu, għawważ buħija fis-santwarju tiegħu, flimkien ħajfirħu smewwiet u titenna l-art. Dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej, kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen, kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, illi kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju, imqanqal mill-Ispirtu u x'kien il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u għalaqgħu fuq dirajh. Bierek lill-Alla u qal: Issa Osit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi sliem skont kelmtek. Għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li ntħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kienet jingħad fuqhom. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh u int ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Il-kelma tal-mulej Tifħi lilek Kristu. Eżis ħuti ftit riflessjonijiet żgħar fuq dal-Vanġelu ta' dalgħodu. Il-Vanġelu fejn hawn illum qed naraw il-ġenituri ta' Ġesu jippreżentawh fit-tempju. F'din il-preżentazzjoni l-offerta ta' Ġesu
lill-Alla l-Missier. U bħala ġenituri foqra din narawhom illum joffru xi ħaġa żgħira ħafna, dak li setgħu, par gamim jew żewġ bċieċen. Imma li huma simbolu tal-għotja tagħhom, tal-offerta tagħhom, tat-tarbija tagħhom lill-Alla. Però dan kollu mbagħad il-kuntest ta' Ġerusalemme, il-kuntest tat-Tempju, il-kuntest tal-offerta, ifakkarna mbagħad f'dik l-offerta illi l-Mulej Ġesu nnifsu kellu jagħmel hu stess f'Ġerusalemme ukoll fuq is-salib. Mhux iżjed ta' gamim jew bċieċen, imma l-offerta tiegħu, l-offerta sħiħa tiegħu lill-Alla l-Missier. U allura ma' din il-preżentazzjoni ma' din l-offerta aħna wkoll eżiskuti nagħmlu l-offerta tagħna wkoll lill-Alla. Nofrulu mhux minn dak li għandna jew minn dak li aħna qlajna, imma minn dak li aħna stess, kif hu nnifsu u offerta safja toġob lill-Alla l-Missier. Ħaġa oħra tal-qotni wkoll f'dal-Vanġelu hija barra l-preżentazzjoni l-offerta hija wkoll il-kliem ta' dan ix-xwejjaħ xmun. Illi kien bħerqa kbira qed jistenna li qabel ma jmut almenu jara l-Mulej u jgħid dan huwa d-dawl tal-ġnus u l-glorja ta' Iżrael. Il-glorja ta' Iżrael hija l-ħolma tal-poplu Ludi, illi issa l-Messija wasal tas-sew. Imma jgħidilna wkoll illi dan se jkun dawl li se jdawwal lill-umanità kollha. Ejjew aħna wkoll allura nħallu l-Kristu eżiskuti, idawwal il-ħajjitna, mhux biss f'dawn il-ġranet sbieħ u qaddisa tal-miliet, imma tul il-ħajja kollha tagħna. U tolqotni ħafna wkoll f'dan ix-xwejjaħ xmun, f'dan il-profeta xmun, ix-xewqa li kellu, id-desiderju qaddis profond li jiltaqa' mal-Alla. Mhux li kien li aħna wkoll ix-xewqat tagħna ħanejdu hekk, id-desiderji tagħna jkunu wkoll xewqat u ħolm qaddisa. Kif kienu ta' dan ix-xwejjaħ? Qaddisa f'dan is-sens li niltaqgħu mal-Mulej u nkunu nistgħu wkoll inwassluh u nħabbruh lill-oħrajn. U fl-aħħar nett, punt ieħor nixtieq inżid huwa il-profezija li mbagħad xmun jagħti lil Marija, sejf jinfidlek ruħek. Marija wkoll allura qiegħda f'dina l-offerta tal-Mulej Ġesu qiegħda wkoll tbati miegħu dan is-sagrifiċċju għax huwa wkoll se jkun sinjal li jmeruh. U allura nistgħu naraw f'Marija jew tisma' dal-kelmiet tal-profeta xmun li nifdula qalba, għalhekk narawha wkoll bis-sejf fiħdana għax huma kliem li tassew nifdula qalba. Imma f'dan it-tbatija ta' Marija aħna nistgħu naraw ukoll li għajexet ma' bina Ġesu sa fuq is-salib, nistgħu naraw ukoll it-tbatija tan-Nisrani u t-tbatija tal-Knisja li hija ġarrab ukoll biex tkompli twassal lil Kristu bħala id-dawl tal-ġnus. Għalhekk jew aħna wkoll fuq l-eżempju tal-qaddis tal-lum l-Isqof Martri St. Thomas Becket u wkoll li bata u ġarrab għall-Knisja, aħna wkoll narfu illi Marija qiegħda takkumpanjana wkoll f'din il-mixja tagħna wara Ġesu, anke jekk tfisser ukoll li se jkun hemm mumenti fejn aħna se jkunu sinjal li jmeruna u sinjal ukoll li forsi mhux dejjem jilqgħuna. Ħuti eżis jum ġdid feċċalina. Ejjew il-koll naduraw lil-Mulej għax illum daw ġdid mela d-dinja kollha. Bil-ferħ ta' qalbna nofru dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ntennu wara kull talba, tifraħ l-art kollha bil-miġja tiegħek Mulej. Tifraħ l-art kollha bil-miġja tiegħek Mulej. Biex l-insara jgħixu b'impenn il-kmandament tal-imħabba u jikbru fil-fidi tagħhom fi Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Tifraħ l-art kollha bil-miġja tiegħek Mulej. Biex il-bnedmin li jgħixu fid-dlamijiet tal-egoizmu u l-mibeda jintrebħu mid-dawl tal-miġja tal-Mulej Ġesu, il-Prinċep tal-Paċi. Nitolbu. Tiflaħ l-art kollha bil-miġja tiegħek Mulej. Biex tbierek lill-ommijiet kollha bl-interċessjoni tal-Om Verġni Marija u tqaddishom fil-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Tifraħ l-art kollha bil-miġja tiegħek Mulej. Biex aħna l-koll niġġieldu kontra d-dnub li jżommna magħluqin fina nfusna u ma jħallinix ninfetħu
għall-imħabba tal-aħwa. Nitolbu. Tifraħ l-art kollha bil-miġja tiegħek mulej. Kulħadd jagħmel issa t-talba tiegħu personali tiegħu lil Alla. Missier Qaddis ibnek Ġesu Kristu ġi jżurna fil-ħnina kbira tiegħek. Inna ħanejxu l-kmandament tal-imħabba u nimxu fid-dawl taż-żjara tiegħek biex l-eżistenza tagħna tkun kollha kemm hi offerta lilek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier illi jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u t-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frotti li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. nerfaw lubna l-fuq, Nerfa'hom lejn il-mulej. niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inħoddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħal Alla ma nistgħux narawh, rajnih fostna bħala bniedem fil-misteru Qaddis tal-Inkarnazzjoni. U imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, ireġġana lura mit-triq tat-telfin u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk, flimkien mal-anġli kollha, aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir il-koll flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla Alla tal-eżerċiti. tal-eżerċiti. Is-smewwiet tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ori ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien sejjenata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabba l-mewt tiegħek mulej, inċandu bil-ferħ il-qammin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nħoddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, l-Isqof Joseph Letjejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, St. Thomas Becket u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew l-aħwa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. X'ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-lubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-lubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-lubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-lubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbu kolla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa illi ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbibku l-mulej, Ir-roddu ħaj lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Don Joe Mizzi. It-talba ta' Rożarju tistgħu isegħuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma nafrom nuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbibek inti fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbibek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbibek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twetalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffinna d-nubiet neħlista minn nar tal-infern, u l-ġenera jewweħ kollha u ħenna l-dawk l-għandhom bżonn tal-ħnija tiegħek. Konsidraw fit-tieni misteru. Meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li jisaltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffirna dubietna bħalma nafrom noħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twetalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenera jrwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li jisaltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dubietna bħalma nafrom noħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu twetalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw fir-raba misterju tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tisaltnati. Ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru mnuħati għalina. La taħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina l-inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu twetalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misterju tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobbisna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la taħanniex fit tiġrib iżda ħnisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kif kien fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti omna lik isma t-talb tagħna, Ġesu twiet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, listna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobbisna ta' kuljum magħtina llum, aħfirna dubitna bħalma nafru mnoħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbekint fost in-nisa mbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw dejjem jidrilhom. jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu l-qattal b'tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbit, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina,
Xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-irf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Għaffrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijek mulej Alla, nitolbuk, il-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, ikunu meħlusin midwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem, bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Simalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Breka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. St. Thomas Becket, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla, illi f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk
illi nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Ommalla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.